Il-Gvern jeħtieġ li mingħajr aktar dewmien jagħmel strateġija nazzjonali biex jattira numru ikbar ta' kandidati motivati bi sfond akademiku jew professjonali sod u b'kompetenzi pedagoġiċi għall professjoni tal-għalliema. Ix-Shadow Minister għall-Edukazzjoni Clyde Pooley u l-MP Francis Ammid Dimek għamlu dawn ir-rimarki wara li l-Unjon tal-Għalliema ħarġet dikjarazzjoni biex tesprimi tħassib tagħha dwar in-nuqqas ta' strateġija nazzjonali biex tattira żgħażagħ għall-professjoni tal-għalliema. Clyde Pooley qal li huwa inaċċettabbli li l-Gvern qed jintroduċi 13 il-suġġett ġdid mis-sena akkademika li jmiss mingħajr ma jinsab ċert li għandu għalliema biżżejjed. Dan huwa inġust fuq l-għalliema u l-istudenti li jridu jaffaċċjaw dan l-istress kollu. Fuq kollox dan juru nuqqas ta' pjanar fit-tul min-naħa tal-Gvern fil-qasam tal-edukazzjoni. Min-naħa tiegħu Francis Ammid Dimek, membru tal-Kumitat Ewropew dwar l-Edukazzjoni, qal li l-Gvern jeħtieġ li jieħu azzjoni konkreta biex itejjeb l-istat tal-għalliema anke billi jipprovdi opportunitajiet aktar professjonali u jtejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol ta' dawn l-għalliema billi tiżdied il-paga, jiżgura s-sigurtà tagħhom u l-protezzjoni fl-iskejjel. Din tal-aħħar hija ta' importanza kruċjali fid-dawl ta' studju riċenti li sar mill-MUT li juru li 87.4% ta' dawk li ħadu sehem f'dan l-istudju kienu esperjenzaw aggressjoni fl-iskejjel tagħhom, wieħed minn kull 4 qed jesperjenzaw aggressjoni kuljum. Il-Partit Nazzjonalista jinsisti li l-Gvern m'għandu l-ebda għażla oħra li jinvesti fil-professjoni mingħajr aktar dewmien qabel ma jkun tard wisq.